Ġustizzja soċjali ma tistax issir jekk bniedem ma jitħallix jitwielet, iksostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta l-ħamis indirizza l-konferenza bija u mingħajr xorta, konferenza dwar il-ġustizzja soċjali organizzata fost l-oħrajn mid-deputat nazzjonalista Ivan Bartolo. Però, Mr. Speaker, l-ikbar ħaġa jinsemmejt l-aċċess għall-opportunità tal-edukazzjoni, s-saħħa, x-xogħol u l-ġustizzja. Irid ikollok l-opportunità l-aċċess illi inti titwielet. Għaliex jekk ħadd ieħor se jiddeċiedi li inti m'għandekx titwielet, allura nistgħu ninsew kull ġustizzja soċjali f'kull livell. Fil-Parlament, Bernard Grech qal il-ġustizzja soċjali għandha tippermetti l-opportunità jekk dan ma jseħħx mela hemm qed issir inġustizzja. Il-ġustizzja soċjali tippretendi kif semmew xi kelliema li jkun hemm l-opportunità li inti jkollok iċ-ċans illi tasal. Soċjetà ġusta trid tippermetti l-aċċess għall-opportunitajiet bħall-edukazzjoni, bħas-saħħa, bħax-xogħol, bħall-ġustizzja. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li f'pajjiżna jeħtieġ li jkollna ambjent sane fejn ħadd ma jaħkem l-ambjent tal-individwu. Fid-diskors tiegħu Ivan Bartolo l-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-akkomodazzjoni soċjali u affordabbli u l-ġlieda kontra l-faqar tenna li hawn nies dipendenti fuq il-ġenerożità tal-oħrajn. Ix-xewqa tad-devoti tal-ġustizzja soċjali għandha tkun xewqa waħda, dik li nippromuovu il-ħut iż-żgħir u neħilsu mill-paternalisti, ħankun ċar, neħilsu mix-sharks. Għalihom kuxjenza soċjali tfisser karità li tallab. Mhux biss dawk ħafja li normalment naraw fis-santi, imma wkoll dawk dipendenti fuq il-ġenerożità ta' oħrajn. Ivan Bartolo qal il-kuxjenza soċjali ssir meta kulħadd isir indipendenti u ħadd ma jibbaża fuq il-ġenerożità ta' ħadd ieħor. Il-membru parlamentari nazzjonalista qal li l-foqra tirbahom meta tisma' dak li tassew iridu jgħidu. Il-paternaliżmu hu profondament inġust, diskriminatorju, preġudizzjali u abbuż tal-poter. Jiena se nalaqgħu dalgħodu werzaqna l-koll. Daqshekk mhux se neqirdu l-inġustizzji. Madankollu nkunu ġifa naqtaw qalbna nkunu folots jekk nindunaw b'xi forma ta' inġustizzja u naqgħu fil-muta minħabba biża'. Ħadd minna m'għandu jkun inġust għax inkella ħidmietna tkun waħda ipokrita. Ivan Bartolo qal li bejn il-kliem u l-fatti hemm baħar jikkumbatti u issa ma rridux nitkellmu biss iżda rridu nagħmlu l-ħidma biex tassew issir ġustizzja soċjali.